Jum ieħor u l-kobba komplit titħabbel hekk kif komplu maratoni ta' laqat dwar il-kwistjoni tal-kap tal-oppożizzjoni fl-eqqel tal-kriżi enormi l-komplit tikber fil-Partit Nazzjonalista u fuq il-bankijiet tal-oppożizzjoni. L-affarijiet minn filgħodu bdew juru li se jkomplu bl-intriċċi. Fil-waqt li l-President ta' Malta George Vella kompla jibgħat tad-deputati nazzjonalisti fil-Palazz ta' Sant'Anton biex jaraf min għandhom fiduċja dawn id-deputati, fis-Siġiewi kienet għaddejja laqgħa sigreta fid-dar ta' Luis Galea. Kien hemm diversi ġurnalisti li għal xi ħin inġabru barra d-dar tal-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista ta' tmininijiet Luis Galea. Dan l-iżvilupp fakkar li l-ġurnalisti jistennew f'mossa oħra bejn il-fazzjonijiet meta fi frar fl-eqqel tar-rivolta ta' 17 l-Eroj Blu, id-deputat nazzjonalista Carola Collina kien fost dawk li nqabdu f'laqgħa sigreta għand Luis Galea li tqabbad mill-kap Adrian Delija biex jagħmel il-bidliet fl-istatut tal-Partit Nazzjonalista. Intant fil-laqgħa sigreta tal-ġimgħa filgħodu kien hemm esponenti tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li f'mument minnhom kienu qed jaqdu 17 deputat fil-Parlament Malti biex tiġi aċċertata s-saħħa numerika fil-bankijiet tal-oppożizzjoni tal-fazzjoni Busuttil. Nifhmu li fost iċriki ta' Delija dan l-iżvilupp tom ftit tan-nifs kif kibret it-tama jista' jkun li jkun hemm min jerġa' jibdielu wara li ħareġ l-isem ta' Teris Komodini Kakija għal kap tal-oppożizzjoni. Dan seta ġara wara li Claudio Grech daq l-irtirata u rrifjuta li jidħol għal kariga tal-kap tal-oppożizzjoni f'din il-konfużjoni sħiħa. In-nies ta' Claudio Grech li huma wkoll dawk li kienu ħobżew sikkina mal-eks Ministru Nazzjonalista Austin Gatt qalu li ż-żiemel tagħhom ma jridx jinħaraq issa għaliex għandu ambizzjonijiet li jkollu karriera politika fit-tul. Bekk nifhmu li mbagħad il-perċimes tal-konfoffi kontra l-kap tagħhom Adrian Delija poġġew lil Teris Komodini Kakija fuq quddiem biex hi tkun kap tal-oppożizzjoni. Iżda mbagħad quddiem dawn l-intriċċi kollha bdew jikkomplikaw l-affarijiet hekk kif mal-ħin beda jiġi rrappurtat li saħansittra hemm deputati li vvotaw favur Delija li jistgħu jaqsmu man-naħa l-oħra. Nifhmu li hemm deputati li qed jaraw fejn qed ixaqleb il-miżin u jista' jkun li issa jagħtu l-fiduċja lil Komodini Kakija u jarmu lil Delija. Dan l-istazzjon ċempel il-wib tal-oppożizzjoni Robert Kutajjar. Id-deputat Mellieħi li fil-jum tal-ħamis żvelajna kif ivvota favur Delija jista' jkun u wieħed mill-11 li qed jerġa' jibdielu u meta ridna nistaqsuh dwar dan u jekk tradix lil Adrian Delija instema' skomdu għall-aħħar. Ovvjament ma nagħtix kummenti lill-medja jiena. Ma tagħtix kummenti lill-medja bħala Sorry? Ma nagħtix kummenti lill-medja. Bħala deputat parlamentari fl-istituzzjoni tal-pajjiż ma tagħtix kummenti lill-medja? Jiena bħala whip responsabilità titlob illi dak li għandi ngħidu fil-fora tal-partit. Ġifieri rajnik f'programmi u affarijiet, għastaf x'ħansaqsik għadni? M'għandix problema ħabib, meta nkun fi programmi nagħmel dak li jkollu. Nista' nsaqsik il-mistoqsija għadek għastaf x'ħansaqsik? Nsellimlek. Dan l-aħħar ċaqli inkwieta lil tal-fazzjoni ta' Delija f'jum ieħor ta' konfoffi bejn nies tal-istess partit f'Tal-Pjetà. Fil-fatt ta' Delija qed jibżgħu lin-numru 11 ta' deputati favur il-kap se jinżel. Dan irrappurtatu wkoll il-Malta Today. Nifhmu li b'dawn l-intriċċi kollha li għaddejjin f'oppożizzjoni nazzjonalista maqsuma, id-deputati li sfuduċjaw lil Delija ma jridux jispiċċaw barra minn partit li għal snin twal kellhom ir-ridni tiegħu f'idejhom. Il-ġimgħa filgħodu barra l-Bank Ċentrali u l-parkeġġ għall-membri parlamentari deru wkoll Jason Azzoppardi u Teris Komodini Kakija jitkellmu fit-tul.